B'investiment ta' 5 miljun euro tlesta l-proġett ta' tkabbir u modernizzar tal-Iskola Sekondarja ta' Żejtun Kulleġġ Santu Masmur, proġett li involva l-bini ta' solar fuq kull blokka eżistenti, l-iżvilupp ta' laboratorji u workshops għal suġġetti vokazzjonali u l-immodernizzar komplet tal-iskola. Dan tħabbar il-ħamis wara nofsinhar meta ġiet inaugurata l-binja amministrattiva. Dwar dan tkellimna mal-kap tal-iskola Adrian Gallia. Kullum qegħdin inauguraw il-blokka numru 5, il-blokka tal-amministrazzjoni. Ħalli l-amministrazzjoni tagħna tkun tista' taħdem b'mod l-aktar effettiv u tkun tista' taqdi l-bżonnijiet tal-komunità tal-iskola tagħna. Corey Greenland li huwa ċermen tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada sostna fuq l-importanza ta' dawn il-proġetti biex jiġu modernizzati l-iskejjel tal-pajjiż. L-FTS, il-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada, ilha għaddejja b'numru ta' proġetti, inkluż dan il-proġett, u għandna ambizzjonijiet u għandna ħafna challenges biex nimmodernizzaw l-iskejjel tal-pajjiżna kollha prattikament. F'din l-inaugurazzjoni li għalija attenda l-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima ġie spjegat kif permezz ta' dan il-proġett żdiedu 13 klassi, 8 laboratorji għat-tagħlim u tax-xjenza, ġiex klassijiet tal-Home Economics u klassijiet tal-Inġinerija u Design. Il-Ministru Clifton Grima qal ukoll li ġew żviluppati wkoll laboratorji u workshops għal suġġetti vokazzjonali fosthom it-teknoloġija tal-informatika, l-ospitalità, il-hairdressing, il-medja u t-tessuti u l-moda. Rajna wkoll żieda addizzjonali ta' numru ta' klassijiet, ta' numru ta' laboratorji, kif ukoll spazji oħra li minnhom jibbenefikaw kemm l-edukaturi kif ukoll l-istudenti tagħna.